church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum nibdew l-ottava tal-miliet, ġifieri 8 ijiem qabel il-miliet, u ħanaraw ukoll fil-kelma t'Alla il-linja minn fejn ġej Ġesu bħala bniedem, dak li bl-Ingliż ngħidulu family tree. Linja li ġejja mill-dem ta' David, linja rjali, imma fl-istess ħin jekk tanalizza wkoll dawn l-antenati ta' Ġesu bħala bniedem, tinduna kemm il-bniedem huwa dak li hu. Walla rrid jitħallat magħna. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maghfra. Illum talba speċjali wkoll għall-qdusija tiegħu il-Papa feluq sninu. Nitolbu għalih. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqassa Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu, inti rid li jibnek isir bniedem minnhom li beqgħet dejjem verġni. Fiħna tiegħek il-qattalb tagħna biex ibnek il-waħdini li sar bniedem bħalna jagħtina sem fin-natura tiegħu ta' Alla u li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lil uliedu u qalilhom: inġabru u isimgħu u lil Ġakob, għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda int lilek ifaħru ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek, u quddiemek imilu u lit missierek. Int ferħ tal-jun, o Ġuda, int ibni mill-priża tiela. Bħal il-jun imkennen, mimdud bħal mart l-jun. Min se jqajmek? Ix-xettru minn il-Ġuda ma jitneħħiex u l-ħatar minn bejn riġlieħ. Sakemm iġibulu l-ħaraġ
u minnu il-ġnus jisimaw. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Nejdu flimkien ħaddar fimu il-ġustizzja u slim. Tħaddar fimu il-ġustizzja u slim. U Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Flimkien Tħaddar fimu il-ġustizzja u slim. Jinżel mill-muntanji islim lil poplu, tinżel mill-oljiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-fqajrin. Flimkien Tħaddar fimu l-ġustizzja u slim. Tħaddar fimu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u mixmara satru fl-art. Flimkien Tħaddar fimu il-ġustizzja u slim. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħieni. Flimkien Tħaddar fimu il-ġustizzja u slim. O erf tal-oli li tqassam kollox bil-qawwa u l-ħlewwa, ejja allimna triq il-għaqal. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin Abram bin David bin Abram. Abram nissel il-Iżak, Iżak nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuda u l-Ħutu, Ġuda nissel il-Fares u l-Zaraħ min Tamar. Fares nissel il-Ħesron, Ħesron nissel il-Aram, Aram nissel il-Aminabab, Aminabab nissel il-Naħson, Naħson nissel il-Salamon, Salamon nissel il-Boaz min Rahab, Boaz nissel il-Obed min Rut, Obed nissel il-Ġesse, Ġesse nissel il-David is-Sultan. David nissel il-Salamun mill-Marta Urija, Salamun nissel il-Robwam, Robwam nissel il-Abija, Abija nissel il-Lasa, Asa nissel il-Ġosafat, Ġosafat nissel il-Ġoram, Ġoram nissel il-Użija, Użija nissel il-Ġotam, Ġotam nissel il-Aħas, Aħas nissel il-Ħeżekija, Ħeżekija nissel il-Manassi, Manassi nissel il-Amon, Amon nissel il-Ġozija, Ġozija nissel il-Ġakonija u l-Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġakonija nissel il-Salattiel, Salattiel nissel il-Zorobabel, Zorobabel nissel il-Abjud, Abjud nissel il-Eliakim, Eliakim nissel il-Azor, Azor nissel il-Tzadok, Tzadok nissel il-Akim, Akim nissel il-Eliud, Eliud nissel il-Elazar, Elazar nissel il-Mattan, Mattan nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuzeppi, ir-raġel ta' Marija li minna twilet Ġesu li sejħulu l-Messija. Mela n-nisel kollu kien minn Abram sa David 14 nisel, minn David sal-eżilju f'Babilonja 14 nisel u mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hawn minnu dilettant ta' dak li ngħidula l-family tree, siġra tal-familja, biex jara l-antenati tiegħu minn kienu, il-linja li minna ġej, u hawn min jiġbor sa ġenerazzjonijiet kemm jiflaħ biex jara fejn tibqa' sejra din il-familja, is-siġra tal-familja tiegħu.
San Mattew l-Evanġelista wkoll ħass li għandu jikteb il-siġra tal-familja li minna kellu jitwieled il-Messija, Ġesu. U hawnhekk illum rajna ħafna ismijiet wieħed wara l-ieħor li jirrakkuntaw il-linja li minna ġej Ġesu. U dan kollu lilna x'jinteressana. Din il-family tree, is-siġra tal-familja ta' Ġesu, tinteressana għal diversi aspetti. Għalfejn San Mattew ħass li għandu jikteb din is-siġra tal-familja ta' Ġesu. Għaliex San Mattew qiegħed jikteb għal komunità ludija. U allura jgħid il din il-komunità li kellha tilqa' fiha l-Messija, li komunità li suppost l-aktar li femet minnu Ġesu l-Messija, imma li donnu insiet, ma riditx, għalqet qalba biex taraf minnu Ġesu l-Messija. U allura San Mattew meta jikteb din is-siġra tal-familja ta' Ġesu, qed jgħidilhom danu Ġesu li ġej minnkom, mill-eruq tagħkom, mill-familja ta' David, ir-re, dak ir-re li intom dejjem istuh bħala is-sultan li mexxa lil poplu fil-prosperità, fil-ġid. U danu Ġesu mill-linja ta' rejiet. Imma fil-linja u fil-familja ta' Ġesu mhux biss ir-re David, imma kien hemm Salamun imwieled mill-adulterju ta' David. Kien hemm ukoll kwalitajiet oħra ta' persuni, m'hemmx għalfejn noqogħdu nsemmu. Imma l-linja, is-siġra tal-familja ta' Ġesu li minna kellu jitwieled il-Messija hija wkoll familja li fiha minn kollox. Linja ta' familja li hemm minn kollox. U allura dan jurina li l-Messija ma staħax li jitwieled f'din il-familja ta' bnedmin li huma wkoll għaddejjin mid-diffikultajiet minn dak li nsejħulu id-dnub il-ħażin. Għaddew, iġġarbu, imma waslu biex taw il-Messija. Il-razza tal-bnedmin hija dik li hi. U allura San Mattew fil-waqt li qiegħed anqal il-lud biex jifhmu li Ġesu l-Messija huwa mwieled minn din il-familja rjali b'dak kollu, però fil-linja ta' din il-familja li hemm, imma qed jgħid lilna qed taraw Alla l-imbierek kif ma jiddejjaqx jitħallat ma' dawn il-bnedmin f'din il-familja li għandha minn kollox. U allura dan ikompli kabbar f'għajnejna l-koll minnu il-Messija. Minnu Alla, dan il-Messija li ried jiġi fostna. Huwa dak li aħna nippretendu li huwa ma jmiss ma' xejn u ma' mkien, jew li ma ddejjaqx jitħallat magħna, mar-razza tal-bnedmin li għandha minn kollox, għandha s-sabiħ, għandha dak li inqas sabiħ, għandha t-tajjeb, għandha l-ħażin, għandha l-grazzja u għandha d-dnub. Din hija l-familja tal-bnedmin li Alla ma ddejjaqx jitħallat magħha. U hemm ukoll f'din il-familja, f'din il-rakkont ta' din il-familja li minnha twieled Ġesu, kif kienu jaħsbuha dawn in-nies li ir-raġel inissel minn xi ħadd. Imma meta jasal għal Ġesu jgħid Ġuseppi ir-raġel ta' Marija li minna tnissel Ġesu. Mhux minn Ġuseppi imma minn Marija. U allura anke hawnhekk qed jgħidilna San Mattew qed iwasslilna li Alla għandu l-modi tiegħu. Mhux bil-fors kif jifhem il-bniedem jitwieled il-Messija, imma kif irid Alla. U għalhekk forsi din is-silta tal-Vanġelu ta' San Mattew meta nisimgħuha u naqrawha
naqrawha bħallum, naqrawha fi żmien fil-festa tal-Vitorja biex naraw ukoll Marija Santisma kif tidħol f'din il-linja. Imma nidnuraw li Alla għandu l-modi tiegħu. Alla għandu t-toroq tiegħu biex jitwielet, jiġi, jibqa' jgħix fostna, imma ma jiddejjaqx jitħallat magħna l-bnedmin. B'dak kollu li huwa aħna, b'dak kollu li hija r-razza tal-bniedem. Alla li jagħti lill-bniedem minn dak li għandu, imma hu jieħu mill-bniedem dak li hu. Dan hu Alla. Dan hu l-Messija. San Pawl jgħidilna bħalna f'kollox barra d-dnub. U hekk din il-linja tal-familja ta' Ġesu tgħidilna kemm verament Ġesu huwa bħalna, magħna, wieħed minna. Bir-raġun jissejjaħ Immanuel, Alla magħna. Ejjew issa flimkien wara li rajna din il-kelma tal-Alla li twassalna biex nifhmu aktar li dan Alla ma jiddejjaqx jitħallat magħna l-bnedmin, inwasslu qudiemu it-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu għall-Knisja biex tibqa' tkun dik imħawla fost ir-razza tal-bnedmin, grazzja għall-bnedmin kollha li twasslilhom il-kelma ta' Alla b'mod sinċieru ġenwin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu li Alla l-imbierek l-Immanuel irid ikun magħna mhux biex jieħu xi ħaġa minn tagħna imma biex jagħtina dak li hu tiegħu, il-paċi, il-ġustizzja, l-għaqda u s-sliem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli f'ħajtu. Għax jista' jersaq quddiem Ġesu li jifhmu. Ġesu li huwa magħna bnedem imma huwa wkoll Alla li jibqa' jagħtina l-grazzja u l-qawwa tiegħu. Ejjew nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għall-eżjies erbieħ ta' ħutna li pruvaw f'ħajjithom jgħixu l-imħabba tagħhom b'mod speċjali fl-għaqda ma' Alla biex issa jmorru jgawduh għal dejjem fl-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Illum nitolbu għal qdusija tiegħu il-Papa, Papa Franġisku, biex il-mulej jibqa' jsettqu bil-qawwa tas-saħħa ħalli jibqa' jmexxi l-Knisja fiż-żminijiet tal-lum. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna narfu fik li int li ma ddejjaqx titħallat magħna, narfu fik il-qawwa li aħna wkoll nkunu ta' ġid għal xulxin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek kollna mħabba u fiduċja għax nemmnu li int lest li tilqana għax int l-Immanuel, Alla magħna.
nitolbu ħut biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek watina li b'dawn il-misteri qaddisa ikun jistħoq ilna nitwettqu b'ħobbs is-sema bi Kristu Sidina. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej mistier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifkir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs. Radlek il-ħajr, birek, asa, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu biex xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqifijiet tagħna, mal-ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-Om Talla Marija, San Ġusepp, l-Apostli,
سان جورج بريكا البياتي مالتين والقديسين كلها اللي يعيشوا في الخبيبرية تيك سام البدو تا الدنيا عامل مخهم فهروك ونسبخوك جيسو كريستو ابنك بكريستو ما كريستو في كريستو يناتا لي لك alla missieri تستقلش فلمكيم الاسبيرتو سانتو كل جيخ وغلوريا al ديم تا ديم آمين. ايوني طلبك فلمنا المولاي جسو وردنا نعيشو السالفاتسيوني تانا مسيرنا سيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لترتنت كيف في السماء هيك في الارض خبزنا كل يوم اعطينا اليوم اغفر لنا ذنوبنا خل ما نغفر لمين وخاطي علينا ولا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا بالدني اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني اعطينا في الطيبة والحنينة تيك الباتشي في زميننا باش نكونوا هلسة دايم من الذنوب ومحرسة من كل انكبيت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تا السالفاتور تانا جيسو كريستو عشتيك يا السلط دا القوة والجلوريا الديم مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نحللكم سليم نعطيكم سليم تيعي لا تخرس لين ذنوبيتنا إذا حارس لين الفيدي تا الكنيسيا تيك أعطيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها انت لتعيش بالسلطن على ديم تا ديم آمين. الباتشي تاع المولاي تكون ديم معكم ومياكو كل من القلب نسلموا ونعطوا الباتشي لجورجي الله حرف الله لتنخي ذنوبيت تا الدنيا هن علينا حرف الله لتنخي ذنوبيت تا الدنيا هن علينا حرف الله لتنخي ذنوبيت تا الدنيا أتينا الباتشي دانو الحرف تالا دانو لنخي الذنوبيت تا الدنيا حنيين احنا لمستيدنا اللكلة تا الخروف مولاي ما يستوقليش لتدخل تحت السقف تيعي ازدايت بس كلمة واحدة وروح تكون مفايقة Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Issa li tqarbilna bikel is-sema, nitolbuk u Alla li tista' kollox biex timlina bix-xewqa li qudiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl mixewla bl-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Barikkin Alla li jista' kollox, il-Missier
u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-btana ħlisejna u jaqaf magħna. Glorja għal-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' tal-btana, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietina bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, u għejn l-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tieni misteru ta' dibatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda l-islam id-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kibbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kibbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kibbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna ta' xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli tint
kif fis-sema hekk hawn fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbiħ kolla, u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru tad-batija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Bissirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, u bejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jekk titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ.
Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-semek da fl-art. Obżnata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-binuħati għalina, naddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denja minn. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Verġini qabel it-twelid. Alla tlopalina. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Verġini fit-twelid. Alla tlopalina. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Verġini wara t-twelid. Alla tlopalina. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Gloria al-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' Gloria dejjem. al-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal tana. Missier etern Alla. Fendalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Fennalina. Spiritu Santu Alla. Fennalina. Trinità, Qaddisa Alla wieħed. Fennalina. Mqazza Marija. Itlopalina. Mqazza Alla. Itlopalina. Qazza xebba ta' xbejbi. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om tal-grazzja tal Itlopalina. Om li zjed safi. Itlopalina. Om li zjed nadifa. Itlopalina. Om mit-tama. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġa. Itlopalina. Om tal-parir it-tajja. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kolloka. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnien. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera tal-qdusija. Itlopalina. Tron tal-er. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tal. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tiba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka tal-Aqda. Itlopalina. Bib ta' Sema. Itlopalina. Kewba ta' Filodu. Itlopalina. Saħħa tal-Morda. Itlopalina. Ken tal-Midinbin. Itlopalina. Faraċ tal-Migranti. Itlopalina. Faraċ tal-Imnikti. Itlopalina. Għajnuna tal-Insara. Itlopalina. Sultana tal-Anġli. Itlopalina. Sultana tal-Patriarki. Itlopalina. Sultana tal-Profeti. Itlopalina. Sultana tal-Apostli. Itlopalina. Sultana tal-Martri. Itlopalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-Verġni. Itlopalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel ħteba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddis. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlab għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejat tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sid. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-seba. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irbiħ. Amen. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Marti, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.